Il-kandidat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Charles Guder tkellem dwar in-nuqqas ta' kredibilità li għandu l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil meta jitkellem dwar Għawdex. Irrefera l-kliem Busuttil li l-Partit Nazzjonalista dedika 10% tal-fondi Ewropej għal Għawdex u li l-Partit Nazzjonalista se jaħdem biex Għawdex ikun rikonoxxut bħala reġjun. Charles Guder fisser kif fuq Għawdex Gvern Nazzjonalista nefaq biss 8% tal-fondi Ewropej. Fakkar kif kien biss bis-saħħa ta' Gvern Laburista li 16 miljun euro inqas milli kien imwiegħed ġew mgħoddija lill-Gżira Awċija. Fakkar li fil-manifest elettorali ta' 5 snin ilu, il-Partit Nazzjonalista kien wieħed li jsir studju dwar il-ħtiġijiet speċjali ta' Għawdex. Iżda llum Simon Busuttil qed jgħid li dan l-istudju ma kienx hemm bżonnu għaliex il-fondi allokati għal Malta kienu aktar minn biżżejjed. Intant waqt li kien qed jieħu sehem fil-programm Vivant fuq One, il-kandidat tal-Partit Laburista għall-Parlament Ewropew Cyrus Engerer qal li fl-aħħar sena il-Gvern irnexxielu jwettaq dak li l-Partit Nazzjonalista ilu jgħid li ma jistax isir. Irrefera b'mod partikolari għar-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, l-istabilità fil-prezzijiet tal-fjuwil u l-gass u għaċ-child care b'xejn. Cyrus Engerer osserva kif ir-roħs fil-prezzijiet tal-fjuwil wasal ftit sigħat biss wara li f'pajjiżi oħra, fosthom fl-Ingilterra, il-prezz tal-fjuwil qed ikompli jogħla. Qal li quddiem dan kollu l-Partit Nazzjonalista jinsab f'paniku, tant li għal kull miżura ġdida li tidħol fis-seħħ, Simon Busuttil joħroġ jgħid li din kienet idea tal-Partit Nazzjonalista.